X'influenza kellhom l-invażjonijiet barbariċi fuq l-iżvilupp tal-Knisja? L-ewwel nett tajjeb li nagħmlu ħaġa ċara. Jekk ħafna drabi aħna naħsbu li dawn il-barbari kienu popli selvaġġi li niżlu min-nord u li qerdu għal kollox il-kultura Latina. Qisu invażjoni li ġrat hekk mix-xejn. Meta fil-verità il-Latini kienu mal sekli jittrattaw ma' dan il-popli u n-nies minn dawn il-popli kemm sejħa barbari kienu għal sekli ilhom mhux biss jitħaltu mal-popli Rumani, mal-Latini, imma wkoll kienu preżenti fl-armata u f'ħafna oqsma tal-ħajja ta' dan l-Imperu Ruman. Bil-mod il-mod, mod partikolari wara s-seklu 3 u fis-seklu 4, Ruma tidħol fi kriżi kbira. Kriżi mhux biss minħabba inflazzjoni kbira fis-seklu 3, imma wkoll minħabba li n-nies kienu draw ħajja komda, ma rridux ikollhom iżjed tfal, bil-mod il-mod intelqu, iddajfu l-imperu minn ġewwa. F'dan l-ispazju li jinfetaħ dawn il-popli jieħdu l-okkażjoni, popli jinżlu min-naħa ta' fuq tal-Ewropa u jieħdu r-riedni tal-poter f'idejhom. Kif jirreaġixxu il-pagani għal dawn l-invażjonijiet? L-ewwel ma jagħmlu l-aristokrazija Rumana jwaħħlu fl-insar, jgħidulhom ara xi ġralna għax tlaqtu l-kult lejn l-Allat. Issa l-Allat qed jikkastigawna. Santu Wistin iħoss il-bżonn li jirreaġixxi għal din l-akkuża u jikteb il-famuż xogħol tiegħu Il-Belt ta' Alla. Jaraf li fir-realtà preżenti hemm żewġ tibliet li qegħdin jikkumbattu kontra xulxin. Il-Belt ta' Alla li fiha dawk kollha li jridu jgħixu verament ħajja toġob lil Alla u l-Belt tad-dinja, il-Belt tal-bniedem. Ma tinqasamx bejn l-insara u l-pagani għaliex jista' jkun hemm insara li fil-verità bl-istil tal-ħajja tagħhom jappartjenu għal din il-Belt tad-dinja u mhux għall-Belt ta' Alla. Santu Wistin jitkellem ċar li kienet l-istess telqa tar-Rumani, telqa morali li waslet sabiex dawn il-popli barbari jieħdu r-riedni tal-poter f'idejhom. Għar-Ruma li kellha din il-mit ta' saħħa, għar-Ruma li għal sekli kienet igvernat dan il-Baħar Mediterran kollu, naturalment il-preżenza ta' dawn il-popli fil-poter, popli li qabel kienu taħt il-ħakma tagħhom, kien xokk kulturali kbir, xokk li irriet l-imperu mill-istess fondamenta tiegħu. Hekk il-Knisja tintervjeni, hekk il-Knisja tagħti s-sem tagħha sabiex dawn il-popli, hekk imsejħa barbari, permezz tal-konverżjoni tagħhom jidħlu u jassimiljaw ruħhom f'dik li kienet il-kultura Rumana. Wara hekk il-Knisja kienet dik li bħala eredi ta' dan l-imperu tikkonserva bħala wirt tagħha dak kollu l-Griega Rumana kienet għadditilha. Hekk ħafna minn dawn il-popli jikkonvertu għall-Kristjaneżmu, imma jikkonvertu għal talim eretiku, għall arjaniżmu. Tant li f'ċertu punt l-arjaniżmu kien iżjed mifrux minn dawk li jħadnu il-fiti ortodossa. Hekk il-bidla sseħħ meta jikkonverti l-poplu tal-Franki bil-magħmudija tar-re tagħhom, ir-re Clodoveo, minn idejn San Remigio. Hekk re fundamentali għaliex dan il-poplu il-Knisja tara fl-isperanza tagħha. Dan il-poplu tal-Franki jidħol f'alleanza mal-Knisja hekk jsir dak li jipproteġi u jippromovi id-diffużjoni tal-fidi ortodossa. X'ikkontribwixxi għall-iżvilupp tal-Knisja u għall-iżvilupp tal-Oċċident dan iż-żwieġ li jseħħ bejn din il-kultura issa nisranija u dawn il-popli barbari. Min naħa l-oħra, x'perikli kienu jirrappreżentaw dan il-popli? Ħanibdew minn naħa negattiva, naturalment dawn l-invażjonijiet ġabu magħhom erda, il-erda tas-sistema politika Rumana. Quddiem tal-erda, l-Isqof ta' Ruma, il-Papa, jqum bħala forza li tipproteġi dawk kollha li huma fdati f'idejh. Hekk naraw l-eżempju tal-Jun il-Kbir li jmur jaffronta lill-Attila fuq il-kamp tal-battalja. Naraw l-eżempju ta' San Girgor il-Kbir, Papa ieħor, li wkoll jintervjeni favur il-popli avdati f'idejh. Min-naħa tagħhom tikber f'dawn il-popli barbari devozzjoni partikolari lejn il-Knisja ta' Ruma. Jekk dawn il-popli jikkontribwixxu il-ġenju tal-kreattività li hemm fihom għall-iżvilupp ta' kultura ġdida, kultura verament nisranija. Minna l-ħora kien hemm bżonn li l-Knisja tippurifika it-tradizzjonijiet tagħhom. Tradizzjonijiet spiss mibnija fuq superstizzjoni, fuq il-maġija, fuq dak kollu li kien hemm negattiv fil-kultura ta' dawn in-nies. Il-Knisja ssir
il-forza tal-kultura. Il-monasteru jsir iċ-ċentru minn fejn din il-kultura mhux biss tiġi imħarsa, ikkonservata, ma tiġi mxerda wkoll permezz tat-tagħlim li l-monaċi jibdew jagħtu minn dawn iċ-ċentri ta' formazzjoni li żviluppaw mal-Ewropa kollha. Verament bil-konverżjoni ta' dawn in-nies u bl-interventi tal-isfijiet kattoliċi u bis-saħħa tal-Knisja ġifieri, permezz ta' dan iż-żwieġ bejn dawn il-popli barbari u l-Knisja Kattolika jitqiegħed il-pedament għal forza ġdida, għal kultura ġdida, għal dak li fl-Oċċident issir maż-żmien imperu verament nisrani.